Sindki, kunsillieri u segretarji eżekuttivi se jingħataw opportunità li jagħmlu masters fil-governanza u l-management. Dan grazzi għal kollaborazzjoni bejn l-Assoċjazzjoni għall kunsilli Lokali u Idea Education. L-għan ta' dan il-kors huwa sabiex il-kunsillieri eletti u s-segretarji eżekuttivi jkomplu jsaħħu l-ħiliet tagħhom biex jagħtu l-aħjar servizz liċ-ċittadini. Idea Education se toffri dan il-kors li huwa gratidat mill-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Avvanzata WOLA. Kull min għandu livell ta' edukazzjoni jinqas minn baċellerat iżda għandu 7 snin ta' esperjenza fil-management fis-settur privat jew fis-settur pubbliku jista' japplika għal dan il-kors. Madankollu dawk li m'għandhomx livell ta' edukazzjoni se jsirilhom intervista dettaljata. Id-direttur ta' Idea Education, Silvio De Bono, qal li l-kors ta' master se jibda fil-bidu tas-sena d-dieħla. L-istudent irid jattendi għal lezzjoni darba fil-ġimgħa biss, għax 40% tal-kors se jsir online. Il-kors jiswa 8,500 euro. Madankollu l-istudent se jħallas 1,000 euro biss, għax se jibbenefika mill-iskema Get Qualified u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali se tħallas parti mill-ħlas. Il-lezzjonijiet ser isiru fil-bini tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali fil-Marsa. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, Mario Fava, tkellem dwar l-importanza li l-kull sillira u s-segretarji eżekuttivi isegwu dan il-masters, għax huma l-persuni responsabbli li jamministraw bejniethom mal-40 miljun euro fl-aħjar interess taċ-ċittadini. Nemmnu li dan għandu jwassal biex fl-aħħar mill-aħħar iċ-ċittadini jieħu servizz aħjar. L-Assoċjazzjoni qed tgħin ukoll b'mod finanzjarju flimkien mad-Dipartiment tal-Gvern Lokali illi 30% jinqasmu 15% bejn l-Assoċjazzjoni u d-Dipartiment u jiġu mogħtija bħala sponsorship il dawk illi parteċipaw. Is-Sur Fava tkellem ukoll dwar attivitajiet li storganizza l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali fuq il-25 sena mit-twaqqif tagħhom. Fosthom twaħħil ta' siġar, volontarjat mal-Caritas u għoti tad-demm.